M'hemmx dnub li l-ħnina talla ma tistax tilħaq u tħassar, la darba ssib qalb li tindem u tfittex li tingħaqad mill-ġdid mal-missier. Din parti mill-ittra apostolika tal-Papa Franġisku li fost hemm oħra jitkellem dwar l-abort, fejn fit-tmiem is-sena tal-ħniena ġeddet il-poter li Qassis jagħti l-assoluzzjoni lil persuna li tkun wettqet abort. Dwar dan tkellimna mal-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna li qalilna li l-Knisja Maltija tilqa' din l-aħbar b'ferħ għax twassal il-messaġġ li għalkemm is-sena tal-ħniena formalment spiċċat l-attitudni ta' ħniena tkompli. Il-Qassis waqt li qed jirċievi xi ħadd li qed iqer id-dnub tal-abort, issa għandu s-seta jagħti risposta immedjata li tkun risposta ta' ħniena u li fl-istess ħin lil min ikun dineb b'dan il-mod gravi jinkoraġġih biex jipproteġi u jippromovi l-ħajja għal-futur. Staqsejna lill-Arċisqof jekk dan il-pass tal-Knisja ifissirx Knisja inqas soda fuq il-prinċipji tagħha. Bħal-Papa saħaq li l-abort xorta waħda jibqa' dnub gravi, però m'għandu jkun hemm l-ebda ostaklu bejn it-talba għar-rikonċiljazzjoni u l-maħfra talla. Is-sejħa għall-indiema dejjem tfisser ukoll stedina biex wieħed ibiddel il-qalb tiegħu. Il-Papa jinsisti ħafna it-tagħlim tradizzjonali tal-Knisja li m'hemm l-ebda dnub li ma jistax jinħafer, min-naħa tagħna midinbin il-maħfra titlob ukoll li nbidlu l-qalb tagħna. Il-ħniena tfisser ukoll bidu ġdid, it-tama li l-ħajja tagħna tkun aħjar. Għaldaqstant il-messaġġ tal-Papa u li f'dawn il-każi l-irwol tal-Qassis għandu jkun ta' gwida, sostennu konfort huwa u jakkumpanja lis-sobiena tul it-triq ta' rikonċiljazzjoni.